Il-firda bejn il-fazzjonijiet differenti fil-Partit Nazzjonalista hija evidenti sew. Dan ħareġ minn kidbiet differenti li saru fi grupp fuq Facebook għal partitarji nazzjonalisti bl-isem ta' Partit Nazzjonalista Maqudin. Partitarji nazzjonalisti stess batu screenshots lil One News minn dan il-grupp magħluq wara li l-ħadd li għadda ħatem Beppe Fenekadami u esponent tal-Aqda Repubblika Kevin Kassar sejjaħ lid-deputata Uċielix Borġ bħala żiemel ta' Trojja. Dan kompla jwessaw jesponi l-ġerħa kbira bejn il-fazzjonijiet interni fil-Partit Nazzjonalista. Mill-kummenti esposti fil-grupp ta' Facebook wieħed isib nazzjonalist li sostna kif il-kap nazzjonalista Bernard Grek mandu jħalli qatl lil xi deputat waħdu kif ġara fil-każ ta' Elix Borġ. Tenna li bħala partitarijiet jistennew li l-partit jieħu pożizzjoni ċara. Sostna wkoll kif charity begins at home. Partitarju ieħor magħruf li hu mill-fazzjoni tal-ex kap Adrian Delija poġġa ritratt ta' Kevin Kassar u qal tħallux nies bħal dan u l-klikka tiegħu jagħmlu l-ħsara b'turija ċara tal-qasma li teżisti fil-partit ta' Bernard Grek. Għal din il-kitba kummentat partitarja li qalet li l-veru żiemel ta' Trojja huma dawk kollha li qaċtu lil Adrian Delija minn kap nazzjonalista u anke lil min qed jagħmel il-ħsara lid-deputat Elix Borġ u lil dawk li jagħmlu ħsara lill-ex viċi kap nazzjonalista Roberta Rigo b'din qalet ukoll il-fazzjoni estremista ma taħfrilhom qatt. Kien hemm numru ta' kummenti li komplew jitkellmu dwar din il-firda. Partitarju nazzjonalista qal li saret diffiċli li l-partit jerġa' jingħaqad għax tal-fazzjoni estremista għandhom wisq velenu fil-sienhom u raw aktar fil-sin il-partitarji li għandhom jappoġġjawhom. Ieħor qal bironija li l-Partit Nazzjonalista maqut jisu superglu, waqt li partitarja oħra qalet biex lil Kevin Kassar iqabżuh il-barra mill-partit. Partitarja oħra kitbet lil Kevin Kassar dirett biex idabbar mill-Partit Nazzjonalista u jħalli lil membri tal-oppożizzjoni bi kwietom. Kompli tajt li hu kien żiemel ta' Trojja ftit ta' snin ilu, preferenza għal meta ħadem biex jitqaċċad Adrian Delija minn kap. Din l-istess partitarja qalet li kulħadd jaf x'konnessjonijiet diretti għandu mal-Partit Nazzjonalista minħabba l-fatt li hu ħatem Beppe Fenekadami. Sostnit li Kassar kif ukoll il-klikka li tappoġġjah jiġifieri l-klikka tal-establishment għażżu lil kulħadd. Qalet li disgustata ammens għal fatt li ftit deputati wrew solidarjetà ma' Elix Borġ. Hawn semmit lil kap nazzjonalista Bernard Grek li malaj qabes jiġri għal Karola Aquilina. B'din l-istess partitarja qalet li fl-opinjoni tagħha ma kienx hemm lok għal xiex wieħed jaqbes għal Aquilina għax fil-verità żbalja. Kien hemm numru ta' kummenti oħrajn li sar wara l-grupp parlamentari nazzjonalista jaħraq ta' 2 fil-għaxija. B'partitarju jappella biex Beppe Fenekadami, Karola Aquilina u Claudette Buttigieg, il-koll mill-fazzjoni estremista, għandhom jitilqu wkoll mill-partit. Partitarju nazzjonalisti ieħor qal il-fazzjoni estremista dik ta' żiemel ta' Trojja. Dawn il-kummenti huma prova ċara li fil-Partit Nazzjonalista għad hemm il-firda b'diversi fazzjonijiet differenti u li waslu biex tqaċċad kap nazzjonalista u floku tpoġġa dak preżenti Bernard Grek.